Il-Partit Laburista immexxi mill-Prim Ministru u mexxej Laburista Joseph Muscat kiseb l-akbar rebħa fl-istorja politika ta' pajjiżna b'maġġoranza ta' 56.9% tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Dan b'distakk fuq il-Partit Nazzjonalista ta' 19.7% jew 51,600 vot. Il-Partit Laburista kiseb sissa l-ewwel preferenza ta' aktar minn 55.9% tal-elettorat illi għażel il-kandidati tiegħu. Il-Partit Nazzjonalista kiseb 36.2% tal-voti, tnaqqis ta' 3.8% meta mqabbel mal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew ta' 5 snin ilu. B'distakk ta' aktar minn 51,600 vot fuq il-Partit Nazzjonalista, il-Prim Ministru Joseph Muscat kien l-ewwel li għal-ħabta tal-11 u 10 ta' ir-reazzjoni tiegħu għal din ir-rebħa storika tal-Partit Laburista. Dr. Muscat qal li kien hemm riżultat ċar ta' maġġoranza kbira għall-Partit Laburista. Ftit wara indirizza ġema kbira ta' nies li nġabret quddiem iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista biex tiċċelebra din l-10 rebħa konsekuttiva tal-Partit Laburista taħt it-tmexxija ta' Joseph Muscat. L-ewwel reazzjoni tal-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija waslet tard il-lejla l-ħabta tas-6:15 li fuq l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista qal li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jagħmel dak li jagħmel fl-aħħar xhur. Fl-elezzjoni tal-bieraħ ivvotaw madwar 72.6% tal-votanti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.